Tul l-ewwel nofs tas-sena bejn Jannar u Ġunju, iż-żieda ta' Maltin li jażlu li jsifru kienet ta' 15.8% għal total ta' 240,673 vjaġġ. Dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Apparti minn hekk il-Maltin għażlu li jdumu iktar fuq btala, biż-żieda tal-jieli lil hinn minn pajjiżna tkun ta' 15.5% fejn dawn qabżu il-1,600,000 lejl. Iż-żieda fil-vjaġġi mill-Maltin kienet partikolarment notevoli fit-tieni kwart tas-sena, jiġifieri bejn April u Ġunju. Hawn iż-żieda fis-safar qabżet l-20% għal total ta' 125,454 vjaġġ. ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fit-tieni kwart ta' din is-sena il-vjaġġi minn residenti f'Malta żdiedu kemm lejn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea u pajjiżi barra mill-Unjoni, fejn l-ammont laħħaq il-112,591 u 12,863 rispettivament. L-Italja u r-Renju Unit baqgħu fost l-iktar favoriti fost il-pajjiżi li jażlu li jsifru fihom il-Maltin biex fl-ewwel 6 xhur tas-sena kien hemm il fuq minn 78,700 vjaġġ lejn l-Italja u iktar minn 48,500 lejn ir-Renju Unit. Interessanti l-fatt li minkejja l-istabilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi kienu iktar popolari, meta wieħed iħares lejn it-total tal-jieli, il-maġġoranza tqattaw fi stabilimenti ta' akkomodazzjoni privata. Indikazzjoni li għal safrit twal huma preferuti akkomodazzjonijiet privati. Fl-aħħar nett in-nefqa totali ta' residenti f'Malta li sifru bejn April u Ġunju żdiedet b'22.9% meta mqabbel mal-istess kwart tas-sena ta' qabel. B'hekk it-total kien ta' 108,400,000 euro, ekwivalenti għal medja ta' €864 għal kull vjaġġ.